nsemmilkom. Hawnhekk hawn ħafna dokumenti fuq ir-riċerka li għamilt fuq ix-xwabel li ntużaw fi żmien tal-kavallieri iktar mis-seklu 16, 17 u 18. Ir-riċerka fuq ix-xwabel hija riċerka fuq oġġetti. Oġġett li kien jintuża, jiġifieri tista' taqbdu b'idejk li jista' jinstab fl-armerija u oġġett li kien jintuża bħala simbolu u wkoll militari. Fil-fatt jiena ħarist ħafna lejn l-aspett militari, l-aspett ċivili u l-aspett simboliku tax-xabla. Hawnhekk hawn ħafna dokumenti fuq l-aspett militari, fuq l-użu tagħha. Issa, it-tfittxija u r-riċerka fuq xwabel mhix biss fuq dokumenti, trid tkun ukoll prattika fuq kif kienet tintuża u fuq kif inhi magħmula. Imma hawnhekk hawn tfittxija fuq sistemi ta' stħarriġ ta' kif kienu il-kavallieri jużaw ix-xwabel. Dan l-istudju ġifieri sar mill-dokumenti, mill-parti mid-dokumenti li hawnhekk. Hawn studju ta' arkivi li huma il-dokumenti tal-gvern tal-ordni fejn ħarġu liġijiet fuq kemm il-darba fil-ġimgħa kellhom jistħarġu il-kavallieri u n-novizzi pereżempju. Studju fuq manuskritti li huma kotba jew dokumenti li ġew miktubin bl-idej u ma ġewx pubblikati imma din hawnhekk fil-biblioteka. Dawn huma ovvjament dokumenti uniċi għax huma miktubin mill-awtur stess minn idejh. U mbagħad ovvjament minn pubblikazzjonijiet ta' dak iż-żmien tas-seklu 16 u 17, dan huwa pubblikazzjoni tas-seklu 18, u pubblikazzjoni oħrajn li kollha jitfgħu dawl żgħir fuq aspett ta' din it-tema li hija x-xwabel. Ovvjament hawn pubblikazzjonijiet li huma ta' preġju enormi hawn ġew bħal dawn huma l-prints ta' Matteo Perez d'Aleccio li wara l-assedju kbir fil-580ijiet għamel penġa dawn prints li huma kopji li għamilhom hu stess tal-affreski li hemm fil-Palazz tal-Gran Mastru. L-album ta' D'Aleccio pereżempju huwa ta' preġju kbir għal din ir-riċerka għax juri ħafna close-ups ta' dettalji, pereżempju hawnhekk hawn ġiex soldati b'xwabel kbar ta' bġiex idej. Allura nafu li dak iż-żmien kienu jintużaw ukoll dik l-arma. Oġġett li wkoll imsemmi f'daw il-manwali tal-ġlied li jinstabu fil-pubblikazzjoni fis-section tal-pubblikazzjonijiet tal-librerija fejn juri kif għandek tiġġieled bix-xabla l-kbira, il-double-handed sword. U anki fil-manwal dan huwa dokument li huwa instruction manual bl-Ingliż insomma ta' kif kavallier għandu jgħix ħajja perfetta, ir-rikordi ta' Castiglione. Hawnhekk hemm sezzjoni fuq kif wieħed kif kavallier għandu jitrenja u jispeċifika fuq liema tipi ta' armi għandu juża. U dan jgħid perfett li huwa utopjan kif għandu jgħix kavallier ħajja perfetta li kavallier għandu jistħarreġ bix-xwabel kull filgħodu li huwa daqsxejn probabbli eżaġerat imma hekk jgħid dan. U jsemmi wkoll ix-xabla b'ġiex idej pereżempju. Hemm ħafna iktar armi oħrajn li huma armi bil-lasta u armi oħrajn b'xkubetti pereżempju. Imma hawnhekk minn din riċerka naraw li l-armi li jaqtaw li huma xwabel fi żmien moderna fejn kienu jintużaw l-armi ta' sparar baqgħu jintużaw ukoll f'dan iż-żmien bħal ma ntużaw fl-assedju.